Antonello Bella jisselmilkom u jagħtikom merħba l-programm numru 125 mis-sensiela Botta u Risposta. Iva llum il-ħaqna tragwajt importanti u qabel xejn nixtieq nibda billi nirringrazzja lil kull min kien possibbli, membri tat-tim kurrenti u passati tal-Kamra Sportiva, mistiedna mid-diversi klabs lokali u internazzjonali u anki fejn jidħlu l-programmi tal-Formula 1 ukoll, producers tal-programm, sponsors kurrenti u passati, insomma, lil kull min kien fit-triq biex illum wasalna biex nilħu dan it-tragwet storiku. Biss qabel ma nibdew diversi affarijiet x'nagħmlu, l-ewwel nett Joseph Magrid, mistieda residenti għal-lejla, nsellimlek Joseph. Nsellimlek Antonello u bunur nsellem il-ħabib tagħna u l-idolu tagħna r-rabtil Karmel Busuttil. Eżattament, fil-fatt kif għadek kemm qed tgħid Joseph illum biex niċċelebraw dan it-tragwajt importanti għall-Kamra Sportiva, iddeċidejna li nistiednu lil ħadd ħlief l-ex stilla tal-futbol Malti, Karmel Busuttil. Karmel, l-ewwel qed insellimlek u nirringrazzjak tal-lejla oġbok tingħaqad magħna. Grazzi lilkom tal-istedina. Ninsab ċert li ser ikollna għandna ħafna xi nsaqsu kun ninsabu wkoll ħerqana biex nisimgħu minn għandek dwar l-esperjenza tiegħek. Biss qabel xejn żewġ affarijiet. L-ewwel nett, jekk hawn xi ħadd li forsi għandu xi domanda jew xi kurżità x'jistaqsi l-Karmel, għandna s-sezzjoni tal-kummenti miftuħa u jekk forsi domanda qed titfgħu intom mhix diġà skedata nkunu nistgħu wkoll nistaqsuha. Biss qabel xejn ser ikollna profil żgħir biex nintroduċu wkoll il-Karmel, dan il-profil se taqrahulna Janika Rapinet l-enna sertana għal daqstant blajnuna tal-grafika nisimgħu ftit dwar min u Karmel Busuttil u dwar il-karriera glorjuża li kellu. Janika fidejk. Karmel Busuttil, data ta' twelid 29 ta' frar 1964, pożizzjoni attakkant. Il-karriera ta' Karmel Busuttil bdiet fl-1979 ma' Rabat Ajax fejn baqa' jilgħab magħhom sal-istaġun 1986-87. Fis-sajf ta' 1987 ġie misluf lil Verbania fl-Italja qabel ma nbih lil Genk fis-sajf tal-1988. Fil-Belġju, Karmel Busuttil lagħab għal 6 staġuni fejn anke libes il-faxxa tal-kapten tat-tim ta' Genk fl-istaġun 1994-95. Busuttil irritorna fil-kampjonat Malti fejn lagħab ma' Sliema Wanderers sal-istaġun 2000-2001. Il-Bużu lagħab 249 logħba fil-kampjonat Premier fejn skurja 111 il-gowl. Id-debut tiegħu fil-Kampjonat Premier għamlu nhar l-Aħad 3 ta' Ottubru 1982. It-tim li kienet jilgħab miegħu Rabat Ajax sofra telfa ta' 3-0 mat-tim li kellu jkun qed jilgħab miegħu aktar tard fil-karriera, Sliema Wanderers. Fil-5 ta' Ġunju 1982, Karmel Busuttil iddebutta mat-tim nazzjonali Malti fir-rebħa ta' 2-1 miksuba kontra l-Iżlanda. Fil-15 ta' Marzu 1983, il-Bużu skurja l-ewwel 2 goals bil-flok ta' pajjiżna fit-telfa ta' 3-2 miksuba f'Taqali kontra Spanja. Busuttil lagħab 113 logħba mat-tim nazzjonali Malti fejn skurja 23 gowl. Waslu luri mirbuħa minn Karmel Busuttil fil-karriera tiegħu insibu 3 kampjonati Premier, 2 FA Trophies, 4 Super Cups, darbtej il-Footballer of the Year u darba l-aqwa scorer tal-kampjonat. F'Novembru 2003 l-UEFA nkurrat il-Busuttil bit-titlu ta' Golden Player ta' Malta. Grazzi Janika hemmhekk ta' dik l-introduzzjoni impeccabbli u Karmel ħalli issa nibdew ukoll nitkellmu naqra miegħek. Qabel xejn, x'waslek biex tibda tilgħab il-futbol b'mod kompetittiv? L-għonet, konna ġej bil-flets, konna nodu fil-flets terixem, dawra s-sirkin, u hemmhekk konna nkunu ċorma tfal qed jilgħab il-futbol. U jiena għandi 4 ħuti oħra, subien, u dawn kienu dejjem jilgħabu jien iż-żej.
U minn hemmhekk bdiet l-imħabba tiegħi l-futbol. Konna jilagħbu barra, ġieli ma kienu ċaħlu nilgħab għax kont iż-żgħir. Mbagħad bil-mod imod ġieli daħluni. Mbagħad kunna ta' sibt konna mmorru nilagħbu taħt il-fost tal-imdien intu diħ l-imdina qabel kien hemm tennis court u biex tan-netball u konna nilagħbu l-futbol hemmhekk. Il-Gażini ta' dak iż-żmien, il-Miki, l-Svanks. Kunna ta' sibt il-ġuventur kollha tar-Rabat, kunna ta' sibt fis-sija. Kulħadd jinżel hemm u nagħmlu kompetizzjoni bejnietna. U minn hemm bdiet l-imħabba tiegħi għall-futbol. Mbagħad ingħaqadt ma' Rabat Ajax, kien hemm Joe Buġejja, kont nilgħab ukoll ma' De Piro. Min kien jgħidli biex nilgħab dak iż-żmien kont nilgħab. Kont iċ-ċentru sportiv edukattiv. Mod niftakar minn hemm l-imħabba tal-futbol mit-triq sibta. U minn dejjem kont tilgħab bħala attakkant? Le jiena meta bdejt kelli xi 12 kont nilgħab bħala center half, bad mod nilgħab bħala stopper, kont nimmarka, kont nilgħab right wing, left wing. U kont apposta nilgħab hekk biex inkun naf fil-pożizzjonijiet kollha. Speċjalment kif għandu jimxi mill-moviment tal-attakkant, eċetera, eċetera. Kif jista' jaħrab li l-attakkant meta kont nilgħab stopper. U minn hemmhekk l-esperjenza tiegħi biex neqleb il-pożizzjoni ġiet minn dawn l-affarijiet tallimt waħdi u minn ċertu coaches li kelli minn dukon żejt. Eżempju Joe Buġejja u fiċ-ċentru sportiv kien hemm il-coaches bħalissa nsejt minn kienu. Għalmuna dawn l-affarijiet. Tajjeb, Joseph. Mela, l-ewwel qed nerġa' nsellem il-ħabib tiegħi Karmel, hawnhekk hawn parti mill-istorja sportiva tar-Rabat, naħseb u anke f'Malta. Mhux ħanajgħidlek kif nafu aħna, il-Bużu. Mhux problema. Mela Karm, l-ewwel darba li ddebuttajt kien kontra ħalaxa fl-età ta' 14-il sena. Ħassejtek preparat biex tiddebutta ta' dik l-età żgħira? Għana jgħidlek jiena prest kifet li kont nilgħab minn dukon żgħir maħuti kbar minni. Mingħajr ma rid trabbejt ċertu konfidenza u nuqqas ta' biża li meta nilgħab kontra tista' tgħid irġiel ikbar minni. Ma dawn l-irġiel ma stajx nuża s-saħħa skont għadni mhu żviluppat, ma kont nuża l-aġilità u l-ispeed tiegħi, ġifieri tallimt minn dukon żgħir naf x'inhuma l-weaknesses tiegħi u l-strengths u għamilthom għall-vantaġġ tiegħi. Issa dak iż-żmien naħseb anke issa għadhom meta jarawk tifel u jkunu ċertu players esperjenza jibdew jippruvaw beżżawk, joffenduk. Ma jmien minn dukon żgħir ma kontx nagħti każ dal-affarijiet. U meta kienu jippruvaw beżżaw nibda l-affarijiet qatt ma bżajt. Ma niftakar imma meta bdejt nilgħab dak ma tantx kien sbieħ sabiħ tar-Rabat, konna fit-third division, ġieli konna naqdu niftakar is-snin ta' qabel ġieli il-players jaqduhom ikunu jgħaddivan jgħidu għandna l-logħob illum ta' ġifieri meta bdejna ma konniex daqshekk preparati. Biss. Imma nħoss li jiena ma kellix minn xiex nibża minn ħadd kien hemm players ir-rabtimi mindu kienu jgħidu li qabel logħba ara ma tibżax hawn aħna jiena qatt ma kelli l-biża biex nilgħab kontra rġiel dak iż-żmien. Dikturi kemm kellek bażikament kif taqbad tgħidha, jistek konfidenza mal-ballun, jiġifieri kont tilab mit-triq, jiġifieri naħseb drajt u naħseb ukoll tallim tistudja ċertu players jew ċertu post kif tilab naħseb u hekk. Eżatt. Kellek tistgħu ngħidu hekk bażi soda ħafna, infatti ġiġax il-kummenti hawnhekk Zarb, Grande Bużu, leġġenda, insellmilkom Antonello, nsellmu wkoll il-Kert illi ta' kull nhar ta' tnej ikun qiegħed isegwi il-programm tagħna. Minn dak iż-żmien li Rabat ħanajdu hekk, kontu taraw kif taqdu l-players, però ksibtu 3 promozzjonijiet konsekuttivi mej l-1979 u l-1982 fejn fit-triq lejn il-kampjonat Premier anki inti kellek sem importanti. X'tiftakar fuq dak il-perjodu? Għax dak iż-żmien niftakar jien kont nilgħab ukoll ma' Rabat Ajax. Rabat Ajax kien tim tal-amateurs. Imma kien tim organizzat ħafna. Ma niftakar kien hemm taħdidiet. Kien hemm Frankie Attar tal-Affilu dak iż-żmien, is-Segretarju Ġenerali tal-MFA.
U meta kirra l-rabat qegħdin daqshekk ħażin, kien jitkellem għal kumitat ta' Rabat Ajax biex dawn jieħdu over. Ma sakemm ħadu over kien ħafna problemi, ma minn mindu ħadu over Rabat kienna ġobu ġeja coach ma kienx faċ dak iż-żmien isma' kellna il-pika bejn il-Rabat Ajax, kien hemm is-superstars, ma sakemm bdejna nimmalgamaw flimkien, għall-ewwel kienet jibsa ma mbagħad kulħadd ra l-importanza mhux l-isem tar-Rabat Ajax imma l-isem tar-Rabat. U bħal speċi minn hemmhekk bdejna ir-rimonta li bdejna nirbħu u l-ħolma li kulħadd kien xtaq li nitilgħu sena wara sena ġiet reali. Jekk issaqsini jekk kont temmen ngħidlek le, għax mit-ter tibda tgħid jah nirbaħ il-Premier, tibda tara kbir daqsejn. Xi ħaġa li mhux faċli tagħmilha, imma aħna minnija. U kif għedna wkoll fil-profil, id-debut tiegħek kien f'Ottubru tal-1982 kontra dak li kellu jkun it-tim liħor li kellek tilab miegħu Malta, Islima Wanderers. X'tiftakar minn dak id-debut qabel ma mmorru għal Għana assolutament ma niftakar xejn meta labna kontra Stima. Li naf li ġiġa minn dik l-età kelli ftit ta' soft spot Slima, peress li jiena kont immur ikolli ċ-ċentru, kont immur iċ-ċentru sportiv nejn il-Lejli Fabri, dak iż-żmien kien ġiġa jilgħab il-plejer ta' Slima. U minn hemm ġiġa kien peress li kont ħabib tiegħu, kont nara li huma rebħu kont nipjaċir. U niftakar l-ewwel logħba li labna ma' Slima, hekk biss niftakar li kien hemm min qal lej issa toqgħodx titħassar għabdax għandek il-ħabib tiegħek Lejli Fabri. Imma l-bija ma niftakar xejn kemm ġejna ma ġejniex ħas idea. Eżatt, Joseph fidejk. Mela, Karl, bej l-istaġuni 1983 u 1986 naħseb fl-istorja tagħna nemmen illi huma l-istaġuni li ġibna l-unuri kollha li jeżistu ġwar Rabat sewwa. Issa bħala rabti u ħafna plejers anka rabtin, kif tista' tiddeskrivi dak is-sodisfazzjoni li intom ir-rabtin tajtu daqshekk ktibtu dik l-istorja għalina r-rabtin li minkejja li għadda kważi l fuq minn 40 sena għadna niftaħru biha sal-lum. Kif tiddeskrivihom dawk l-emozzjonijiet ta' dak iż-żmien? Ħanejlek dik kienet esperjenza li diffiċli terġa' tiġi. Jien għadni kif taf illum naħdem mal-Kunsil tar-Rabat, indur mar-Rabat kif rajt ninti dal-għodu. U n-nies għadhom isemmu li dak iż-żmien, ġifieri n-nies mixtieqa rabtin mixtieqin minn xi ħaġa, għax dejjem isemmu dawk l-unuri li baħna dak iż-żmien. Ħanejlek li tikteb l-istorja kif ktibni aħna minn tim żgħir li titla' u tirbaħ it-tazzi kollha hija xi ħaġa naħseb li ħadd m'għamilha. Meta tgħid it-tazzi kollha dak iż-żmien kien hemm 4 tazzi, il-League, is-Super Cup, it-Trophy u kien hemm il-Euro Cup. Dawk kien hemm u rbaħnihom, ġifieri il-belt għamlu iktar minn 10 rebħu 6 tazzi, ma kien hemm 6 tazzi. Forsi kieku kien hemm 6 tazzi konna rebħu 6 tazzi. Ma aħna dak iż-żmien irbaħna u l-istorja hija miktuba u ktibni aħna ġifieri hija xi ħaġa mill-isbaħ li għamilna dawk is-snin kollha. Kullum stess għadni nara anzjani nisa jgħidu li abudu dak kien żmien konna niġu l-ground narawkom. Tgħaddi nostalġija minn moħħi ta' malaj. Niftakar konna niltaqgħu il-pjazza ninżlu għall-lob carcade. Inkun għadna qasir baħna l-lig, jinżlu għarajna s-supporters, ħaġa tal-mera. Tajjeb illi ngħidu wkoll Kalmer li llum dak iż-żmien President kien Nunnu Tarabella li nsalmu l-memorja tiegħu minn hawnhekk naħseb. U ovvjament jiena li kull m'għandi 27 sena u ma niftakar xejn minn dak iż-żmien, xorta jħossni kburi b'dak iż-żmien illi naħseb konna ħanejtek naħseb l-ewwel kważi ftit mill-ewwel timis li għamilna d-dabil fuq xulxin. Ġifieri naħseb ħaġa li niftaħru biha. Ġifieri għadna sal-lum li r-rabtin ġabu t-tasa tar-rabtin ġewwa r-Rabat tal-pjazza. Niftakar rajt xi videos, niftakar kien hemm
Ukoll kien ġi Renato, il-kantant, ġifieri kantanna fil-pjazza, ġifieri kien hemm Joe Mikallef li għadu li l-bambin jimlimhom u għadu magħna sal-lum. Naħseb kien żmien Tony Camilleri. Tony Camilleri ekku, ġifieri bażikament kien żmien li naħseb aħna nibqgħu kburin bih jgħaddi kemm jgħaddi żmien. U s-sigrit Eżatt. naħseb ta' dak it-tim kien li ħanejdu hekk Carmel. L-element ta' dak ir-Rabat Ajax kien kollu players minn hemmhekk stess, minn Rabat. Konna il-nukleo kien kollu rabti, plus l-imbagħad ġibna il-Charlie Sherry, Joe Gallia, Joe Borg, mbagħad ma ninsewx ukoll il-players barranin ta' klassi li kellna. Brownovic, Filipov Min? mela, Silvio Vella Filipov. kien Silvio Vella dik is-sena. Silvio Vella kien parti mill-Maltin, tifhem il-nukleo Ekku. rabti. Ma bħala barranin kien Jeff Wood, Mark Miller. Mark Li Miller, ngħidlek tal-lum qatt ma der player bħal Mark Miller bil-garanzija. ekku. Mbagħad kellna wara l-lasta fil-lasta kellna il-Filipov xaġa. Ekku, il-Bulgaru. Il-Dino Zofia, whatever. Ekku. Dak iż-żmienu. Infatti huwa gowl era dista ma salhom qed naraw xi domandu wkoll fuq it-tim nazzjonali Malti, ma dak se nitkellmu se nitfgħuhom għat-tieni parti meta ħankunu qed nitkellmu fuq il-biċċa tat-tim nazzjonali Malti. Jiena Carmel minn ħalora se nistaqsik domandu oħra fuq dak il-perjodu. Meta tqis illi fis-snin 80 kellek il-ħamrun tal-President Tedesco, Valletta, Bernardo Farrugia li kienu wkoll qegħdin dejjem hemm jibrillaw. Kien hemm diversi timijiet illi wkoll ippruvaw jgħidu tagħhom bħal Zurriq, Hibernians, b'Ġużi Xwiereb, Floriana u Sliema li wkoll kienu jippruvaw jaraw kif se jitelfu l-punti. Stennejtu li fost dawn it-timijiet kien se jkun hemm anki ir-Rabat tal-Bużu, ir-Rabat ta' Filipov, ir-Rabat tal-diversi players rabtin li għandna kemm aċċennajna. Ħanedek, aħna meta tlajna mis-second għal-Premier jew mill-first għal-Premier dak żmien kien first minn għalija. Eżatt. Aħna mhux tal-li salvajna li dħalna fl-Ewropa. Ġifieri, mbagħad ma ninsewx ukoll dak iż-żmien konna 8 teams biss. Għal-kompetizzjoni kienet kbira, it-teams kollha ma kien hemm ħadd li jiġri bil-lig. Tifhem konna 8 teams nilabu 2 rounds biss u l-punti kienu 2. Jiviet kek inti għalla sa titleb ġiex lobiet wara xulxin, tibda nieżel l-isfel, tifhem? Jiviet kompetizzjoni kienet qawwija, ma niftakar qatt-tim li kien li tiġri bih, kulħadd kien ħadd ma rid jaqa' u kulħadd jgħid jirbaħ. Ġifieri il-kompetizzjoni jien għalhekk qatt ma qbilt li il-Premier jiżdiedu t-teams. Għax l net nemmen li ma kienx hawn livell ta' players biex jilagħbu kulħadd Premier. Orajt, illum għandek 14 team, kulħadd jilgħab Premier. Ma kientix tajjeb m'għandekx tilgħab Premier, tifhem? U għalhekk nara li l-livell naqas. U fatti Lavorja tafu nara illi- tal-baranin kollha. Mela, kompli, skużani interrompejtek. Għalkemm il-logħba nbidlet, jiena xorta nara l-livell. Għandek teams forsi għandhom il-livell tagħhom huwa tajjeb. Ma nafħal flejjes li jonfu l-clubs. Naħseb li xintħares l-objettivi u l-flus li qed jonfu ma naħsibx li tagħmel sens. U fatti tantu hekk illi fatt kont se nkompli nsaħħaħ l-argumenti jekk sa ċertu punti li fit-tmeninijiet. Tant kienet qawwija l-kompetizzjoni illi saħansitra timijiet storiċi bħal Floriana u Sliema Wanderers laqtu relegazzjoni. Vodri mxtara nazzarda ngħid il-livell qoli li kien hemm dak iż-żmien timijiet bħalkom u bħal Żurri illi ħsattu l-kulħadd għaddejtu kollha labtu fl-Ewropa. A propostu, diversi lobit li labt mar-Rabat fl-Ewropa, kien hemm xi logħba li baqgħet Niftakar tal-Porto. Meta konna ġewwa Porto, bħalna li għatawna 9 u 10. Disa b'xejn, mela. Imma mbagħad u Malta minna
wirja qalbina, ma U ngħidlekx ħeb li għandna xejn. logħba kbira. Imma skorjawna minn għalija penalti, tifhem, ma kellhom tim fenomenali. U Infatti, ħeb xejn, biss uff xi 60 minuta Karm kien niftakar. Minn għalija penalti jekk U missier hemm min jgħid li għadu dubju sal-lum dak il-penalti. Ġifieri, għanelek konna tim mingħajr esperjenza fl-Ewropa, meta konna nilagħbu fil-Lig Malti, u ma nilagħbu fl-Ewropa u totalment isek tlajt fuq il-qamar għalina kienet xi ħaġa kbira, tifhem. Ekku. Ma konniex inkunu preparati biżżejjed, mhux għax iktar nuqqas miskin mill-coaches ma kenniex it-teknoloġija tal-lum fejn wieħed jista' jara l-videos, fejn wieħed jista' janalizza, dak iż-żmien aħna ma kellna xejn. Ġifieri mhux it-tort tal-coaches tagħna dak li kienu jafu kienu jituwunna, imma mhux bħal riżorsi tal-lum illum. Għandek qabel kien ikollna coach wieħed, forsi kollu assistent, irid jagħmilha ta' physical trainer, ħafna affarijiet. Illum l-affarijiet inbidlu. mela, domanda li Miss Joseph. Mela, Karmel, wara fis-87 minn Champions biċ-ċelebrazzjoni x'wassal biex imbagħad ġejna relegati u wkoll x'wassal biex inti tħalli pajjiżna u tibda esperjenza fl-Italja mal-Verbanja. Mela, kombinazzjoni tal-għodu tkellimt ma' ħabib tagħna Gejtu ta' punti. Gejtu meċi, gejtu. U tkellimna fuqha din logħba li kif waqajna. Jiena ma nara xejn ta' barra minn hawn dal-affarijiet ġieli ġraw. Eżempju li ġara bit-tmien teams titleb ġiex logħbiet kif qedlek wara xulxin. Il-bieraħ qed nisma' Bekikari ilhom tilfu xi tisa' logħbiet. Li kieku tagħmilha f'dak iż-żmien taqa' mill-ewwel, tifhem? Illi ġara naħseb aħna konna għadna żgħar tittara li aħna kull ma kelli jien eżempju kelli 22. Konna għadna żgħar irbaħna kollox. Mhux għax kibrit inna rasna ta' ma konniex kapaċi li ngħidu it-teams l-oħra ħinżlu għalina. Mentri konna nitilfu forsi titleb gol wieħed jew tkun sfortunat, imma ma bdejniex nieħdu l-punti. Kien hemm ħafna nies rabtin weġġaw u nifhem għas kemm weġġajna aħna li waqgħu. Mbagħad ġietni din l-opportunità li Adelmo Paris konna labna kien jilgħab kontrija ma' Żurriq u darba wara l-logħba ġie fuqi għalli ikollok tiġi miegħi Verbanja tiġi. Jiena dak il-ħin qed ħasbeċi plejer bħal da kien il-kapten tal-Bologna u qed jara li għandi talent qedlu qedlu vengo tifhem. U minn hemm bdiet, issa kien hemm min ċertu isna jiena qed tara għalhekk waqqagħhom il-bużu li qed jiena ma rebbaħat ma li rebbaħt li kien rabat jien. U għax plejer wieħed ma jistax iwaqqa' jew jirbaħ l-ebda kampjonat. Plus li dik is-sena jiena ħadd it-top scorer ta' Malta. Dejjem ġifieri u l-aħħar ġiex logħbiet jekk niftakar sew irbaħnihom. Imma kien too late għalina biex minn għalija fallejna relegation b'xi ġiex punti. Għax tant kien close ma' xulxin u t-teams ftakar inti qed jinżlu għalik bħala champions tifhem. Ma naħseb in-nuqqas ta' esperjenza biex inżommu on top ma kenniex konna għadna żgħar ħafna naħseb u dik nemmen li ġranna. U infatti kont se ngħidilek jiena ironikament f'dak l-istaġun spiċċaj top scorer fuq dik l-input min-naħa tiegħek tajtu kif. Ifhimni sorry Karm, din illi bażikament ir-rabtu waqqagħhom il-bużu din hija farsa kbira mill-bidu sal-aħħar. Kien hemm il-ħala ta' Naf li kien hemm inqala Karm, naf li kien hemm inqala. Rrid jitlaq allura waqafhom. Kieku għalija nippreferi nitlaq u nkunu fil-Premier tifhem mela it-tim li tant glorious tagħna nniżlu relegation biex nitlaq ma tagħmel sensu. Le, żgur li le. Eżatt. Imma nifhem li ħafna rabtin kienu muġuwejn wara li nbaħna dak iċ-ċelebrazzjonijiet kbar sentejn wara xulxin u f'daqqa waħda jiġrilek hekk. Dik qatt ma ġrat fis-sens ġewwa Malta. Ekku, u rridu ngħidu ħaġa oħra.
Forsi kien hemm min iddispeċih mitluq tiegħek ovvjament tara tifel tara Rabat naħseb li kien strumentali meta ħadu t-tazzi kollha. Kien it-top scorer darba tnejn rebaħ l-aqwa plejer fi staġun minnhom tal-lig. Però tajjeb u forsi vera hekk, però tajjeb irri ngħidu li dak iż-żmien is-somma li naħseb ingħatat minn mill-Verbanja għand ir-Rabat naħseb ukoll jista' jkun li għenet biex sena wara ir-Rabat kisbu l-promozzjoni ġifieri b'dik is-somma. Ngħidlek dak iż-żmien ftakar li jiena bħala paga ma kontx nieħu jiena. Kienu jiġu supporters rabtin tiġi logħba u jtuk il-flus huma fis-sens. U qatt ma tlabt ir-Rabat il-flus. Imma dak iż-żmien biex mort għal staġun niftakar l-Verbanja ħallsu 4,000 lira Maltin li naħseb kienu dak iż-żmien flejjes kbar. Ekku. Għal dak iż-żmien. U kif tikkumpara l-livell tal-futbol waqt l-esperjenza tiegħek mal-Verbanja ikkumparat ma dak li kont qed tilab f'pajjiżna. Ngħidlek ġiġa kien hemm qabża aħna konna nilagħbu dak iż-żmien interreġjonali. Interreġjonali jiġi Serja A, Serja B, Serja C. Serja C1, Serja C2. D u mbagħad huma ġifieri qed insemmu kważi 7 division. Imma diġà kellna il-ground tagħna żewġ pitches tal-ħaxix fejn nittrenjaw. Il-plejers kollha jiġu minn filgħodu jittrenjaw. Ħwejjeġ tal-klabb jaħslunna kollox hemm mituna il-taxxugama whatever kien konna diġà ninħasslu hemm bil-ħwejjeġ kollox inħallhom hemm u nsibu dejjem ħwejjeġ notfa. Plus li anke żraben apposta għalina kienu jagħmlulna. Dak iż-żmien nista' nsemmiha Pantofloro d'Oro. Jiġu mill-fabrika jagħmlulek żarbun apposta għalik. Ġifieri dan qed isemmilek il-livell li kon il-Verbanja u l-lik Malti fejn ġiġa tara il-semi-professionalism li ġiġa kienu dawn il-klabs, tifhem? Jien niftakar, naħseb kienet esperjenza tajba ħafna għalija. Il-qabża li għamilt mort Verbanja l-ewwel nett sirt iktar bħala kattiverja agonistika tallimt ħafna. Kont l-uniku barrani hemmhekk. Ġifieri tista' timmaġina kull logħba dejjem jitfgħu l-istopper fuqi jew midfielder fejn kont nilgħab u dejjem jagħtu ma tallimt ħafna minn hemm. Naħseb kien l-ewwel pass biex immur għal full professional. Fil-fatt minn hemmhekk tant improvjajt li anke meta kont niġi nilgħab ma' Malta irbaħt it-top scorer tal-Ewropa meta f'staġunijiet skurjajt 9 goals. Biex tara qed insemmilek 7 division. Eżatt. Kenna coaches ġiġa ex-footballers tas Serja A, kenna physical trainer, maser, għal wieħed kien konna 2. Ġifieri dawn affarijiet li mar-Rabat qatt ma kellna f'sens. U nittrenjaw fuq il-ħaxix, kienu il-ground ġieli kellna eżempju 6,000 ruħ jarawna għal dik il-livell. Fil-fatt ġieli ġew plejers tas-Serja C jilagħbu f'dak il-livell. Għax iktar kien kompetittiv. Tajb ħafna Karmel, mela nirringrazzjawk għal din l-ewwel parti tal-intervista kienet mill-iktar interessanti. Semmaw waqfa qasira ta' reklami biex anki aħna neħdu tazz-silma wkoll u nippreparaw għat-tieni parti tal-intervista li għandna miegħek Karmel fejn għandna xi domandi minn is-segwaċi tagħna wkoll ħanitkellmu fuq l-esperjenza tiegħek mat-tim nazzjonali Malti kif ukoll fuq il-kumplament tal-karriera tiegħek għal daqstant ibqgħu magħna għaliex wara dawn l-4 minuti ta' reklami nerġgħu nirritornaw lura biex inkomplu l-intervista tagħna ma' Karmel Busuttil. Dalwaqt magħkom. L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Ingħaqad magħna u irbaħ tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli.
Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Eabet.com, l-għażla tal-Maltin, fejn tista' tilab u tirbaħ, ingħaqad, iddepożita, biċ-ċans li tirbaħ. Eabet.com, dejjem ilab b'mod responsabbli. Merħba lura għal program tal-lejla, botta u risposta, program speċjali, program li għanna l-onur l-lejla jkunna maħna l-leġenda tal-futbol lokali, Karmel Busuttil. Infakrukom ukoll biex kull min għandu xi domanda x'jistaqsi, jista' jagħmel da fis-sezzjoni tal-kummenti, ovvjament naraw li ma tkun xi domanda li diġà għandna skedata fuq il-program ta' domandi li għandna l-Karmel lejla. Nsellu għal Dino Fenek li qed jarana. Mela, għandi domanda minant Brady Buġeja fuq it-tim nazzjonali Malti li se nsaqsik iżjed il-qudiem. Però għandi domanda minant Kert Zarb li qed jistaqsik, Karmel. Għalfejn taħseb li Malta mhix ittella plejers ta' livell bħal qabel, apparti l-fsiet li tela jinbih it-tfal tal-lum fl-opinjoni tiegħu. X'hemm ħażin? Opinjoni tiegħi, naħseb l-ewwel nett li ħafna tfal m'għadhomx ishom għandhom ħafna iktar sport ieħor jew affarijiet oħra biex jaljenaw ruhom. Hemm minnhom li għandhom passjoni u għandhom talent imma ma jsibux jinġi li nara, eżempju, players li naħseb huma tajbin biex jilagħbu, imma persi jkollhom players barrani qed jitħallas aħjar, naħseb jagħlaq qalbi bil dan il-plejer Malti. Imma il-fsiet hemm sfortunatament illum sirna jekk tara plejer askurja gol iġibu l-gols fuq il-social media. Tibda tara jagħmlu bl-apps il-ġodda l-lum dinju Messi. Kif tippretendi li jent għandek tifel askurja ballum ġo biċċa turnament u għadinju Messi li jagħmlu Messi u Ronaldo l-plejers il-kbar. Għazanna biss nikkomparaw magħhom ma sfortunatament il-medja soċjali qed inkabru ġieli minn naqra inkabru l-affarijiet.
jinġilina eżempju videos għax morna nilabu ġew Sqallija u kien hemm il-Juventus u rbaħnielhom. L-ewwel bil-garanzija ma jekk ħafna drabi ma tkunx l-iskwadra tal-Juventus, ġast tkun skola tal-Juventus imma ma jkunux il-players. U m'għandniex nagħmlu dak l-ajja dik il-ġen jisna rbaħna l-World Cup. Ġifieri jien nara dawn huma l-problemi plus li għandna ħafna coaches li sfortunatament ma jafux jaħdmu just qegħdin hemm għax jafu forsi l-iskola jafu jistudjaw ma il-futbol ta' triq ma jafux opinjoni tiegħi. Kemm inżid punt fuq dak li qal Karmel li naqbel miegħu perfettament. Darba kont qed nara intervista mill-istejjer żball kien il-Brażilja Roberto Carlos. U kien qal punt importanti ħafna. Qal fi żmieni ma kienux jintefqu miljuni fil-klabs fil-bidu. Qalulu għax qallhom għax l-aqwa players ġew kollha mit-triq. Dik waħda minn hekk. Però ħaġa oħra li fuq il-punt nibni fuq il-punt li qal Karmel, ħaġa oħra li llum forsi maħniex naraw players ta' kwalità. L-ewwel nett nemmen li sfortunatament id-dixxilpina llum naqset. U dik hija problema kbira mhux għall-futbol biss imma għas-soċjetà ġenerali. Però ħaġa oħra hija l-ammont ta' barranin li hemm għax aħna nafu jekk inti ħatmur, ħadbat it-tifel, Johnny Esseri, ħatinvesti fih, ħatħallaslu, Karmel għandu skola tal-futbol kif nies, ġifieri jaf is-sagrifiċċju li jagħmlu ċertu ġenituri biex iwasslu tfal tagħhom fil-futbol. Li batta fil-ix jasal mat-tim tal-kbar speċjalment tim tal-Premier ħajħodlu postu barrani. Mbagħad Karm naħseb naqblu li ġenituri ħossu l-flus ġew qed jarmihom fix-xejn. Naħseb dik waħda mir-raġunijiet tal-lum. Ħafna drabi ġenituri jimxi b'din il-li jgħidlek għax jiena investejt. Fit-tifel ma tinvesti qatt. Inti t-tifel tipprova tieħdu fl-aħjar, ma mhux biex tinvesti fih. Jiena hekk it-tifel tiegħi ħadtu biex ipinġi tal-ipinġi, mhux biex ninvesti bih, biex ikun aħjar milli hu. U forsi jekk jixtieq xi darba jsir xi ħaġa isma' tgħallem bit-tpinġija, tifhem? U ħaġa oħra li il-pressjoni ġieli ta' ċertu ġenituri biex it-tifel nippuxxjah għax naħseb ħanaqla l-flus minnu. Mu vera xejn, inti jekk inti t-tifel tittieħ l-aqwa training qed ittihulu biex jimprovja mhux biex inti tinvesti fih. Imma ħafna ġenituri hekk jitkellmu, qed nibagħtu għandak, qed nibagħtu għand liema. Plus li anke qed nara ħafna coaching sessions ta' ċertu coaches li iktar moħħhom tfal ta' 10 snin nibbildjaw minn wara pass, imma mbagħad teknika kif niċċib il-ballun, kif għandi nqassam, kif nixxildjah il-ballun, il-basics propja tal-futbol ma nagħmluhomlhomx. Qed nagħmluhom ħafna iktar tattika biex nibbildjaw minn wara, imma il-basic kif jikkontrollaw il-ballun, kif ċertu affarijiet ma mhux qed nagħmluhom. Naħseb dak huwa parti minn nuqqas ukoll ta' li mhux qed jitilgħu tfal. Diversi punti li tismagħhom minn diversi bnadi wkoll anki di tal-futbol tat-triq illi illum għadix qed titlef ħafna mill-verv tagħha hija xi ħaġa illi Ton ir-realtà hija illi llum ħabba da m'għandekx tara tfal jilagħbu fit-triq, u ġifieri mhux futbol biss, ġifieri t-teknoloġija għandha t-tajjeb tagħha, però għandha l-ħażin ukoll. Ġifieri llum, u forsi Karmel għadha minn esperjenzi meta t-tifel ma jilagħbx mhux ngħidlu insisti ħalli terbaħ postok, le mur ngħedda tar-release ħalli bagħtuh ma' skwadra oħra u hekk. Illum dik hija r-realtà. Kemm minn darba rajna ġenituri li jiġu jgħidu kontra l-coach għax it-tifel tiegħi ma jilagħbux. Kelli każ ġimgħa ilu jiena l-istess ħaġa. Imma Naqbel miegħek ġew, naqbel miegħek perfettament. Ma mhux hekk qal, jgħidux jittifel irsisti iktar ħalli tagħti risposta għall coach le jiġu l-kelmu l-coaches ma xit-tifel tiegħi lab 10 minuti u dak lab 15-il minuta. dik waħda mir-raġunijiet. prerogattiva tal-coach mbagħad hu. X'inhu? Hija prerogattiva tal-coach. Il-prerogattiva tal-coach, però sfortunatament illum espressjonijiet esterni. ħanejlek ton, illum ngħidu kulħadd trid isir forsi miljonarju mill-lum għal għada.
Illum ħafna tfal jippretendu li tant kemm huma influenzati mis-social media li jippretendu li jsiru xi Mbappé jew xi Haaland minnhom għal ma jifmux. Eżempju, darba Ibrahimovic u anka forsi Carmelo ukoll qal ħaġa Ibrahimovic illum forsi għandha ħafna fans, imsemmi għal goals li għamilt, imsemmi għal tazzi li rbaħt. Però ħadd ma jaf is-sagrifiċċji li nagħmlu aħna l-plejers. Eżempju, rajna eżempju players bħal Ibrahimovic bħal Richarlison tal-Brażil daw it-tfal laqqas kellhom biex jixtru żarbun tal-futbol u waslu fejn waslu. Ġifieri llum kulħadd nesa li tagħmel ċertu sagrifiċċji, llum kulħadd jaħseb u xi kultant ngħidha bl-ikbar responsabilità il-ġenituri qar mit-tfal. Illi jaħsbu illi għax ta' 7 snin skurja xaba gowt jaħsbu li ħerbaħ il-ballun tad-deb. Ħadd ma fis-sagrifiċċji li jridu jsiru llum il-ġurnata dik Le, jisirna eżattu. nieħdu kollox hekk. ħalf kollox wara kollox. Dak li għaddejt kollu minnu. Il-ġimgħa l-oħra għaddejt minn qudiem Pulo inti tafu, kien hemm moħħtu, kien hemm moħħtu, qedtilha ara ssib li ż-żarbun jixtrih dawk ta' inti ma tiftakrux laqqas naħseb. Dak iż-żarbun taċ-Ċiniżi kien jiswa 5 xalini dak iż-żmien. Bit-tappiet. Ekku, Nofs qamar. iva, għandi idea. Dak min jaf kemm il-darba tqattali u nħituh bl-ispag u biex peress inti tista' tagħmel riklama hawnhekk ta' ditta sportiva jew nistgħu le? Ejwa mara semmi kan. Ġieli bil-pipni konna nagħmlu 3 stripe tal-Adidas. Jew inkella nerġgħu nisbaw iswed bil-pipni u nagħmlu tal-gola għax dak iż-żmien kien il-gola fi żmienna. U nisbaw hekk jitqatta nipprova nħitu. Tifhem? Biex tara kif konna llum. Ġieli tara tfal bismu fuq iż-żarbun dak jiswa 250 euro. Iż-żarbun ma llum- jagħmilx play. U tkun ġeneralment iffirmaw infaqt il-flus għad-ditta għal-reklama, għal-logo. ħaġa illi nara jiena fit-tfal tan-nursery u onestament ma niflaħix illi taraħħom jgħidu li żdarbun tiegħek isbaħ minn tiegħek jisbaħ minn tiegħek. Men, X'jaqsam. Ma dik Fismin Karmel. Fismin Karmel tara tfal mill-Brażil, players kbar mill-Brażil kienu labu ħafijin fit-triq. Eżatt. Ġifieri Il-kampanja ta' ditti sportivi llum kull xarejn joħorġu żarbun ġdid, eżempju ta' Messi, żarbun ġdid ta' Ronaldo biex iġennu hija kampanja tal-marketing. U sfortunatament il-ġenituri jibilgħu għall-ixka. U jekk inti t-tifel tiegħek Joseph għandu dik id-ditta ir-roża mela t-tifel tiegħek m'għandux ikollu wkoll. Mara, Dejjem sejrin hija iż-żarbun ma jagħmlekx plejer. mhux hekk. Mela, inkomplu bl-intervista. Joseph, id-domanda li jmiss bidejk. Ekku, mela, issa ovvjament ħammorru ħalli nsjef ħammorru naqa mat-tim nazzjonal. Kar, mid-deputajt fit-82 ġewwa Messina. Brebħa ta' 2-1 kontra l-Iżlanda. X'tiftakar minn dak id-debut tiegħek bħala tim nazzjonal? Niftakar meta jien kont iż-żejnet u niftakar Leli Fabri u Marius Kembri ta' Taslima kienu jżommuni magħhom fil-kamra. Niftakar kien jgħiduli taqtax qalbek jaf tilab dil-logħba. Min kont ngħidhom l-ewwel darba li għajat li taħseb li nilab jien. Imma niftakar meta qalli Viktor Xeri dak żmien qalli bin number 7 ħatilab inti. Pa' speċi hekk eċċitajt ruħi niftakar Leli Fabri għalli ara ma tibżax u għamel dak li taf tagħmel niftakar. Niftakar l-ewwel gowl li skurja Ines Piteri Gonzi kien ħajqatali nifsi bil-fer ħeddiven. Ekku. U kien xi ħaġa meravilja mbagħad niftakar skurja Leli Fabri li dak iż-żmien kien jisu ħija l-kbir jipproteġini il-feħ li ħassejna dakinhar kien xi ħaġa tal-ħaġa. Eżatt, għaldi kienet esperjenza feliċi li mbagħad ftit wara waslitek ukoll l-ewwel nett għal l-ewwel żewġ goals illi skurjajt ma' Spanja. Ekku. U Kontra mbagħad semmi Antonello dik. le, l-logħba ta' 3-2
ċertu, li għal dik kont ħammur għax eżatt. onestament hemm il-biografija ta' Carmel Busuttil u niftakru Father Hector, Raymond Xwireb Carmel Busuttil, go, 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 u dik naħseb Carmel jiftakara ta' Father Hillary meta kien jgħat staklej. Għan semmikom ġaġu dak iż-żmien ġiġa tim Iżlandiż kellu plejers kollha kważi jilagħbu kollha Ġermanja diġà dak iż-żmien. Ġifieri kienet rebħa sorpriża mod l-irbaħnielhom naħseb it-tem sħun għejn iktar lilna milli lilhom. Mbagħad dik il-logħba ta' Spanja dik hija xi ħaġa naħseb il-ground ukoll mejnhomx l-Ispanjoli bes li kien imħarbat ħafna niftakar. Ma ngħidlekx li għajn li ġana ukoll batejna biex nilagħbu ma meta tkun fin iktar u tilgħab dak il-ground ta' Taħali dak iż-żmien. Imma labna kontra forza kbira Spanjola u li tkun minn fuq hija xi ħaġa meravilja u tiskurja tnejn. Jien niftakar dak iż-żmien is-supporters kienu jgħidulek sakemm skurjajna anke nitilfu ma l-inqas kien hemm lajta tal-gowl u s-supporters kienu ferħanin. Jiena qed insemmu logħba ta' Spanja, ma jien ħansemmi l klub ikbar Carmel. Malta, Ġermanja, 3-2. Kont skurjajt anki l-gowl tal-ftuħ inti, ċertament li kull min kien preżenti dik kien ta' għali, sew fil-ground bħala futballer, sew staff tekniku, sew media u sew anke l-partitarji għandhom ħafna xi jgħidu fuq din il-ġurnata storika nixtieq nisma' tiegħek fuqha Carmel din. Dik il-logħba kienet xi ħaġa li jiena kemm ili naf futbol qatt ma rajtha. Niftakar ħanu ġej mill-ħotel għal ġo Taħali għall-logħba. L-eluf ta' nies li rajna deħlin lejn Taħali ma speċi bdejna nqumu minn ġol private. U nħarsu nibda ma dawn vera kollha ġejjin Taħali. U x'intħanna fil-ground u nismgħu lajta u ċabċib. L-eċitament li kien hemm u tara n-nies dawk l-eluf kbar ta' nies jaċċata tal-meravilja. U li wieħed mlewna bil-kuraġġ qed tifhem l-istadium qatt ma kien mimli. Ma' Spanja kien hemm nies, imma mal-Ġermani kien xi ħaġa tal-meravilja, tifhem. U qed tara dawk il-plejers kbar kollha. U tara jiena niftakar meta kont nilagħb u nara tiġi logħba kontra teams kbar. L-eċitament tiegħi kien jirnexxieli mingħajr ħadd ma jgħallimni l-eċitament nagħmlu f'enerġija pożittiva. U kważi kontra teams kbar dejjem kelli logħbi tajbin għax kien jimmotivawni ħafna, speċjalment meta tilgħab quddiem dawk in-nies kollha. Hija kienet esperjenza. Jien niftakar ġieli tqajt ma' rabtin jgħidu li lajta tal-gowl instemet mis-saqqajja. U nimmaġina x'anke kelli l-kunjata kienu dak żmien kienu Taħali. U dew jgħidu kien tisma' fuq ir-radio imma lajta tal-gowl qalt li ndunajna li skurjajna Malta tifhem. Ma qatt ma passet li skurja għarus tat-tifla tagħha dak iż-żmien. Ma kienet esperjenza tal-meravilja. Niftakar meta skurjaj kelli abdet immu naqbes fuq supporters qed tifhem xi darhom jaqbżu tara wara l-lasta kollu hekk. U dakinhar niftakar il-papa tiegħi kien jgħid hemm ma sabbu ta' kien għad naħseb għadu kif beda s-six form nissejjer żball jew lejn l-aħħar tas-sekondarja u qalli li mal-gowl l-iskurja Carmel Busuttil ħassew il-ground jagħmel terremot blajjat li kien hemm. Però Karm tajjeb illi ngħidu li f'dik il-logħba inti kellek inċident ma' difensur Ġermaniż dak Rejbin. X'kien jismu? Brigil. Ħal-kampjonat mal-Verona dak l-istaġun ukoll. Brigil, ġgant insomma kien dak. Waqa' fuqi mhux għax ta' miskin għalkemm kien plejer b'saħħtu. Qatt ma kien kattiv kontrija, imma kellna inċident li waqa' fuqi dak il-ġisem kbir kollu, waqa' fuq l-aksa niftakar. Niftakar Genċo kien għalli I want you to continue playing. Niftakar kienu ta' injection painkiller, niftakar kienu laqat li l-vina kien dak iżmien beda jtir ħafna dem, rabtu ili, imma it-tieni ħaf kien diffiċli għali għabdak l-ġie fil-fatt batejt il-konsekwenzi xammet kważi 3 xhur ma narax futbol minħabba dik l-injury.
Karm, jiena taf li Tispiċċenix li tispiċċa mbagħad skurja l-Weber u tisma' terġa' dik lajta tal-gol u l-fer tan-nies għan-nies kienet rebħa għalina, tifhem? ekku Għan-nies. 3-2 u mal-Ġermanja li dak iż-żmien kienu naħseb kun istejjer żball. Kienu champions tal-Ewropa dak iż-żmien Le, naħseb. le, kienu għadhom Dak kemm iż-żmien tilfu telgħu titlu final ma' Franza, ma kienu telgħu final mal-Italja fit-82. 82. mal-Italja jew mal-Arġentina. Le, mal-Italja fit-82 u bat mal-Arġentina fit-86. Insomma, waħda flejtu l-Italja ma rebħux kontra l-Brażil il-World Cup Le, nalija. il-finali mal-Ġermanja kienet. Mal-Brażil kienet. Ma kienu Għandek ġejjin raġun, final. għandek raġun. Ġej minn fajna ġivi kellek il-voler Romanik, Brigel, Alofs, kien hemm bella kumpanija. Karls Breitner. Jiena Antonello nixtieq ngħidlek di ħaġa li nammira f'Karmel li minkejja li kien plejer kbir, plejer ta' tekniku, plejer illi għaf il-loba sew, tajjeb illi ngħidu illi kien jilab dejjem flok ta' tim ma kien egoist u f'moħħi ġieni episodju ta' meta ta' pass il-Martin Gregory kontra l-Italja meta konna tlifna 2-1. Kellu ċans jiskurja ura li Gregory kien qiegħed f'post aħjar u konna tlifna 2-1 dakinhar Karm niftakar ġo Malta u xek. Eżatt. Kien tlifna l-penalti dakinhar. Eżatt, konna fallejna penalti u ġifieri bażikament. Għanejlek, dik hija waħda mill-affarijiet li nipprova nagħlem lit-tfal li inti għandek titgħallem tkun inti meta tidribilja xi ħadd tiskurja qed sodisfazzjon. Minn minn dukun żej kienet ġo fija din li jekk jien nexxil qassam il xi ħadd u jiskurja jitini l-istess sodisfazzjon li jisni skurjajt jien. Issa, mhux li darba ġejt quddiem il-lasta forsi kien hemm xi ħadd aħjar minni xxuttjajt u skurjajt, imma once li jiena lokt il-mindset kien jekk niġi quddiem il-lasta ngħid jekk nixxuttjah niskurja. Dak il-ħin ma nqassamx għax naf li ħaniskurja. Imma dakinhar tal-Italja u kelli okkażjonijiet oħra jekk ta' li ngħid jekk ħanixxuttja jien u nkun ġeġa rajt il-xi ħadd ieħor il-kollega tiegħi f'pożizzjoni aħjar minn tiegħi. U kien għaliha ngħid sodisfazzjon li qassamt insieħbi u skurja tifhem. Ekku. Il-fer jiena naf xi ġifieri tiskurja kemm tifraq u li nara sħabi jkollhom parti minn da s-suċċess. Jien wara kollox isma' meta niskurja mhux bis-saħħa tiegħi, bis-saħħa ta' sħabi. Ekku. Il-blali li kienu jtuni. Fil-fatt konġi għalija. Jiena lab futbol dejjem kienu jgħidulna li tiskur il-plejer li skor importanti, però importanti iktar dak il-plejer li krea l-gowl. Dakinhar inti krejajt il-gowl u rajt ukoll li Martin Gregory kien qiegħed f'pożizzjoni aħjar. Ġifieri daw kienu Taljani ta' Baresi, naħseb u xekk, Taljani ta' Baresi ta' żmien. Maldini, Kienet l-aħħar logħba ta' Vjalli mal-Italja. Vjalli, Signori. U naħseb coach Sakki kien naħseb dakinhar u. Arrigo Sakki kien coach tal-Italja dakinhar. U tagħna Pippo Bsajlak nissejjer żballu x'hekk kien. Pippo. Pippo. Għanna domanda minant nfakrukum kolli qegħdin live għal kull min jixtieq jitfa' xi domandi għandi domandi ġejjin voldieri. Brady Buġeja qiegħed jistaqsi kif tikkumpara dik l-era ta' meta kont qed tilab inti mat-tim nazzjonali tal-lum jekk dejjem tista' tgħidilna? Għanejlek, il-diffiċli wieħed jikkompara l-net il-logħba u r-regolamenti tbidlu. Di-domanda ġieli kienu jsaqsu għalina ta' meta dawk ta' qabilna kienu xaħjar minna jew le. Ġifieri jiena niftakar anzjani jgħidulek dawk kien plejers ta' żmien il-Furjana qed tifhem. Vera ta' żmien kienu tajbin. Imbagħad ġejna aħna tal-era tagħna u llum ġew dawn. Ġifieri ma naħsibx li affera li għalli ngħid isma' aħna konna aħjar. Ir-riżultati, id-differenza ta' x'kienet li aħna ġieli ġibna r-riżultati ma' teams kbar. Mentri llum ġieli qed jilagħbu ma' teams huwa challenge issa ta' biex nimsilgħu fis-serja xi jekk Nations League. il-Luxemburg jew il-min. Eżatt, dik issa se tkun. Plus li qabel tinsix li aħna konna Maltin. Tgħidli millum mhux Maltin, tgħidli ngħidlek illum għalija ma mhux Maltin. U infatti Brady għandu domanda oħra fuq hekk.
Karmel, jekk tippermettili, jekk kieku inti l-coach preżenti mela taħseb li l-introduzzjoni tal-plejers barranin man-nazzjonal li hemm illum tejbu l-livell u kieku inti l-coach preżenti tagħmel minn kollox biex tutilizzhom? Għanejlek, ejja ma narawx kbir. Il-pajjiżi kollha tad-dinja qed jagħmluha. Tara l-Italja għandhom dak is-center forward twilet l-Arġentina, le? Retegui. Ġifieri, it-teams kważi kollha tad-dinja, it-teams il-kbar, tara li għandhom ħafna players ġej mid-discendenza barranija. Ġifieri, aħna għaliex għandna nkunu daqshekk nibdew ngħidu imma aħna dawk jiena li jiddispjaċini biss tal-players li ħadd ma jkanta l-innu Malti. Għalleqas il-players li nġibu nippruvaw neqelbuhom Maltin, nippruvaw nagħlmuhom l-innu Malti. U ħaġa oħra ma naċċetta qatt li neqleb plejer għax missieru xtara l-passaport. Dik ma naqbel qatt. Li jkollu forsi n-nannu il-bużnannu bużnannu imma li wieħed jixtri l-passaport u ġibu jilgħab ma' Malta. It's a no-no for me. Issa kieku nkun coach nazzjonali u nara bħal Edi Tewma tibda tgħid jekk għandu ċans jilgħab ma' Malta ma nġibux jilgħab ma' Malta. Imma kien hawn players li jilagħbu fil-lig Malti ħalli ma nsemmix ismijiet u għalli ma ħaqhomx jilagħbu mat-tim Malti. Aħjar nagħti ċans li plejer Malti jilgħab ċertu pożizzjonijiet milli ċertu players li jilagħbu fil-lig Malti li bnihom għax ilhom hawn 5 snin. Dik jien ma naqbilx magħha din. Speċjalment jekk ma għamlek differenza. Edi Tewma jagħmel differenza. Imma xorta nallimhom l-innu Malti. Jafku. Naqbel miegħek fuq għadina. Mela, Karl, bħal nerġgħu nagħmlu passi ieħor matul il-karriera tiegħek ħammorru fis-sena 1988. Xi tgħidilna fuq dak iż-żmien illi ħabba l-wirjiet stupendi tiegħek ħabba l-goals tiegħek? Kif wasalt biex tibda t-tieni esperjenza barra minn Malta ma' gang ġewwa Belgium? Dik kienet is-sena tal-Bużu skont ħafna. Dak isma' meta kienu l-MFA kienu ħajġibu coach Ġermaniż Enes Kunike biex jieħu post Genċo Dobrev. U dak kienu ġabuh biex jara li konna ħanilagħbu minn għalija ma' Svizzera. U kien rani xi ġiex logħbiet oħra. U għax kultant barra irid ikollok il-lag biex wieħed jasal ukoll. Dak iż-żmien kien jisu irsista biex kien ġej ma' tim nazzjonali Malti, għalla kien jiġi jara l-lok Malti qabel jaċċetta. Ma dak iż-żmien mbagħad kien ukoll li ma ġiex ma' Malta u mar ma' tim ta' gang. U niftakar Horst Hees kien jaf aġent u għallu naf il-Enes Kunike li jixtieq għandu bżonn attakkant. U niftakar Horst meta kont ġejt minn Malverbania l-ewwel logħba tiegħu meta labna mal-Finlandja fil-Rockmans Tournament. Ma rridx jilagħbni għax għall-ewwel nara fi training u mbagħad nilagħbni. Iżda mbagħad għalli hu din għalli meta rajtek fi training tilab u l-mod kemm jirrispettaw sħabek edda t-tifel għandu xi ħaġa u għalhekk labni. Imma għalli you are too good to play in 7th division in Italy. U qabbat il-dal-aġent u hekk ġiet din, tifhem mort tal-tren mal-gang u da inserta dal-coach Ġermaniż li kien mal-gang kien diġà rani nilagħb u għalhekk aċċetta li nitla' għal-trial u minn hemm bdiet l-avventura tiegħi biex nitla' mal-gang. U bil-flok tal-gang inti wkoll sirt il-kaptan ta' dan it-tim. Kif spiċċat għandek il-faxxa? Għamilt 3 snin captain u 3 snin top scorer tat-tim. Għanejlek naħseb jista' jkun li il-mod kif kont nejn il-sħabi tipo ta' leadership naħseb għajnitni anke l-determinazzjoni tiegħi naħseb fil-ground, fit-training, jiena persuna li nħobb nejn u nippuxxa fit-training, qed tifhem anke l-sħabi. Jiena bad loser ħafna anke fit-training. Njaf kemm il-darba ġilidna f'aspecie meta naraw ma gang ġilis spiċċajna fl-idej meta
naraw li hemm xi players li mhux qed jagħtu l-100% fit-training ħaseb ara fil-logħba. U naħseb minn hemmhekk naraw li għandi leadership skills tipo li anka kont nitkellem il-Flemish u peress li konna niftakar dak iż-żmien konna kważi 13 barrani ma jilagħbu tlieta biss biex tara kemm kienet iktar diffiċli. U eżempju minn dawk it-tlieta jekk dak iż-żmien konna jintażlu 16. Tlieta biss f'dawk is-16, jiġifieri mhux hemm tlieta oħra fuq il-bank, tlieta ma dawk is-16. Jiġifieri kompetizzjoni kienet kbira ħafna. U għalhekk naħseb jien għamilt improvement għax qatt ma tajt ċans lil dawn il-barranin jieħdu li posti. U hekk timprovja għax hekk inti tgħid isma' jien il-bużu ta' ma nilabx tajjeb it-tieni logħba il-logħba li ġejja nilagħb jien. Imma meta tkun daqshekk barranin lesti biex jaħdulek postok mingħajr ma trid inti il-mindset tiegħek huwa l-ewwel jien it-tieni u t-tielet jien. Naħseb minn hemm mbagħad għażluni bħala captain u ġiel anke kellna laqgħat anke mad-diriġenti eżempju x'naħsbu fuq il-coaches jiena kelli dawn is-seba' snin kważi kelli 9 coaches. Jew biex tara kemm il-klabb ta' Genk kien jaħraq. Ma ninsewx li l-klabb ta' Genk kien għadu kif għamel fużjoni flimkien bejn żewġ teams jobodu xulxin. Ħansemmilek sta inti ġuż inti Milanist. Il-Milan u l-Inter jingħaqdu flimkien. Il-laħwa. Le, grazzi. Il-tim ta' Winterslak u t-tim tal-Watershade dawn jobodu u jiġġieldu ma' xulxin. U għamlu tim wieħed u semmew Genk. Tifhem? Misterina. Però Karm Hekk inbena dal-klabb. Però nixtieq insemmi episodju fil-karriera tiegħek Karm naħseb l-iktar episodju li għadek famuż għalih meta fuq il-gazzetti ġabu The Maltese Belgian eliminated the Belgians. U naħseb min jafek Infatti, għandna domanda minn Mark Xkembri fuq hekk illi suppost kellu jingħaqad magħna l-programm tal-lum ma jinsab ftit ma jiflaħx inawguraw l għal daqstant fejqan ta' malajr. U Mark qed jisaqsik, x'ħassejt dikinhar li Malta rebħet wieħed b'xejn kontra l-Belġju? Mela, ħanejli kiena ħafna mill-goals tiegħi kont noħlomhom. Kont nibżgħużhom ġo moħħi u nibda ngħid dil-logħba nista' niskurjaw u nirbulhom, tifhem? U dakinhar l-istess ħafna mill-goals tiegħi ġieli ħlomthom qabel labna. U mal-Belġu Dr. Mifsud niftakar kien irranġali dak kienu għamlu flight bil-ġurnalisti u ġew biex jilagħbu dil-friendly l-ajruplan kien ippakjat ġurnalisti u l-players. U niftakar meta irbaħnielhom niftakar kelli ħabib tiegħi Belġjan iż-żewġ Maltija Jan. Niftakar lura rid tammur lura magħhom, tifhem? Tista' timmaġina kif ħassejtni jien nitla' fl-ajruplan u nara dal-players diżappuntati li tilfu magħna, naħseb kienu jaf ġej il-ġurnalisti se jagħmluhom. U dal-ħabib tiegħi insomma jgħajat u jifraħ beda jibdilhom il-buż u jixrob il-kini dak iż-żmien. Niftakar warajja kien hemm Paul Van Hims il-coach. Niftakar tap li hekk, niftakar għalli you are the one who scored against us. Metletlu yes, I'm sorry. Għalli no, congratulations. Għax naħseb u bat il-Belġum kienu ġew eliminati, xek kienu nqalaw il-Belġum dik il-logħba u xek. Le, dik il-logħba kienet friendly. Le, dik ġew Malta jilagħbu friendly. Għax kienu ħelabu minn għalija dak iż-żmien kontra jew it-Tunisja u l-Marokk fil-World Cup. Allura rridu jippruvaw jilagħbu kontra tim żgħir bħal speċi biex jaraw kif se jmorru. U naħseb għanelek għal-Belġjan ħafna drabi teams kbar bħal-Belġju dak iż-żmien li tilab kontra tim żgħir bħalna x'jitilfu għandhom. Ġifieri il-players jafu anke għax dan jekk ħajrbħunna normali, hemmhekk jitilfu ħajkritikawhom ħafna. U niftakar l-għada il-Genk naħseb ġew 20 ġurnalist
niftakar bit-television, stazzjonijiet ta' television biex jintervistawni u x'naħseb fuq il-Belġu ma jien qatt kawt ħafna attens li kienet fula f'qamal jaf ma naħsibx li llum jalla li nabu friendly u nirpulhom jew logħba kompetittiva imma l-futbol Belġan evolva ħafna ħarġu players ta' kwalità għalkemm sfortunatament qatt ma rebħunu prinċipali għax il-Golden Era issa naħseb kibru ħafna. Kienu Imma waslu kienet semifinali esperjenza oħra fl-2018. Fl-2018 waslu fis-semifinali tad-dinja tal-Messiko. ta' 2018 li saret fejn saret ir-Russja mnarija. Russja, ajwa. Ma mbagħad naħseb li mbagħad kienu naħseb it-tieleb post kienu ġew fil-Messiko dak kienu fit-tim ta' Gerrit. Ekku, naħseb kontra l-Italja kienu ġew eliminati fil-quarter final fil-Euro ta' 21, mhux hekk? Ejja. Mela, Ma mmorru għallajt. sabiħ eżempju għandek tip tal-gang eżempju tara Kevin De Bruyne, Courtois, Trussard, ġifieri players bar li tara l-lum jilabu ma l-istil tal-futbol mondjali li kollha xi darba jew oħra jew ħarġu mill-akademja jew labu mal-gang hija xi ħaġa ta' sabiħ ħafna. Mela, nistgħu mmorru għallajt li jmiss Joseph. Mela, ħanitkellmu issa ħammorru fl-1994 meta ovvjament Carmel Busuttil reġa' ġielab f'Malta. X'wasslu il-fattur biex ingħaqad ma' Steaua Wanderers? Mela, dik is-sena konna ġejna relegati l-gang. U niftakar eżatt x'in speċjalista kienu qalu li ħajġibu ċertu coach li ma tantx kelli grazzja miegħu u għalhekk iddeċidejt li nitlaq minn hemmhekk. Plus li anka t-tifel Geri kienet jikber u bdejt nibża wkoll li jaqbad l-iskola mbagħad ikun iktar diffiċli għalina li niġu law. Ma Sliema niftakar dak iż-żmien kien hemm riduni wkoll il-Florjana. Imma peress li dak iż-żmien kien hemm Martin Gregory li kien wieħed mill-akbar ħbieb tiegħi. Ħeġġiġni hu biex ingħaqad ma' Sliema, plus li anka Miller minn mal-Florjana kien ġi coach ma' Sliema. U naħseb dak kien il-punt prinċipali li ingħaqad ma' Sliema. Meta tqis li dak iż-żmien kien hemm Valletta u Birkirkara li kienu qishom il-kompetituri ewlenin fix-xena tal-futbol lokali. Taħseb li Naħseb kien hemm il-ħibs ukoll, il-ħibs ta' dik is-sena naħseb il-ħibs naħseb ħadu l-lig. Eżatt, 94 kienu ħadu l-lik il-ħibs u mbagħad kontu ħadtu l-lik intom Fin-96 ta' Sliema. is-sena ta' wara, eżatt. Biss taħseb li rbaħt biżżejjed bil-flok blu Slimis, Karmel. Għanejlek wieħed jista' jirraġuna is-suċċessi bit-tazzi u mhux tazzi. Jien ma narajx hekk hemm sens stajna forsi rbaħna ġiex lig soħra ma' Sliema tifhem. Imma meta tara l-iskwadri li kien hemm tajbin u l-plejers ta' klassi barranin li kienu dak iż-żmien kienu jagħmlu differenza dawk it-tliet plejers. Għax tant kellhom livell tajjeb, niftakar il-ħibs kellhom Lawrence, George Lawrence. Kyle Zakaw. Għallu li kien ma' Sliema qabel, ġi prova ma' Sliema, tifhem ma żammjawx, ġifieri. Xtaqt ħadd iktar unuri, ma jfissirx li wieħed għandu jkun diżappuntat għax forsi ma rebaħx daqshekk. Jiena is-suċċess tiegħi ta' fejn nara n-nies iwaqfuni jitkellmu miegħi u jirrispettawni, ir-rispett li nara minn ċertu nies anzjani li jgħiduli kemm inti orraj, kemm inti li naħseb dawk isbaħ mit-trophies li rbaħt, tifhem? Ir-rispett tan-nies. U qed ngħidlek kif għadhom issemmilhom il-bużu r-rabtin illum jisek semmejtilhom idolu ġifieri bażikament u aħna r-rabat onestament kien hemm min għamel suċċess, però naħseb fejn jidħol l-aspett kalċistiku naħseb plejer bħal Carmel Busuttil naħseb rajna li kellna plejer mat-tim nazzjonali għax naħseb min jista' jeġbal intu Silvio Vella kontu ma' nazzjonali dak iż-żmien u xekk.
li qabel imma fl-antik kienu labu oħrajn, Ekku, imma Ġew Ċini, ġew ekku, Ċilja, sorry. ekku. Ġew Galja, mbagħad labu Malta wkoll. L-Olandiż u xek. Imma rabtin konna ftit, jienu Silvio. Infatti għandna messaġġ oħra minn Mattias Camilleri fejn qed jgħidilna Rabat Ajax Legend lejra ta' kulħadd u qed isaqsik gowl qatt ma tinsa mill-flok ta' Rabat. Mistoqsija tajba. Ma Rabat. Il-gol ta' trofi kontra iż-Żurriet. Għana konna sfortunati, daħna ġieli rbaħna żewġ finals u ingħatfu fil-ground ma ħabbax dik tas-supporters tal-opponents tagħna. Iftakar is-Super Cup li rbaħna mal-Hibs ħadnija taħt fir-reserve għax bdew ibgħatbu ġebel imbaraġġ. Ma darbaħna trofi l-istess ħaġa. Strina. Bil-ġlied ħadnija fil-ground minn flok tlajna li timxi hekk fil-qalb-in-nies u jtujinna qalb-in-nies ħabba l-inkwitt tas-supporters tat-tim opposti. Imma naħseb il-gowl ta' trofi kien xi ħaġa sabiħa. Mela, komplu d-domanda li jmiss. L-ewwel darba ma rbaħniex darba oħra. Ekku. Mela, issa ħanna għall-aħħar meta kont mara taħt żewġ presidenti li kienu magħrufin u kullu ċertlu minnu tar Tony Abbiela u Sur Robert Arrigo li ħallewna li l-aħħar tal-2022 nsalmu l-memorja tagħhom minn hawnhekk. X'differenza kien hemm bejnietom it-tnejn kan? Għanelek, differenza hija waħda li Tony Abbiela kien il-president li għamel l-istorja kitibha, mentri Robert Arrigo kien wieħed mill-presidenti li kien parti mill-istorja ta' Sliema. Għax naħseb anka taħt Sliema kienu diġà rebħu ħafna u taħtu naħseb minn għalija rebaħ fi 5 kampjonati. Imma ma kitibx l-istorja ta' Sliema, menti Tony Abbiela kitibha bħala president. Għal ħafna dilettanti tal-futbol lokali, Karmel Busuttil huwa wieħed mill-aqwa players li qatt rajna jilgħab ġewwa Malta. Taqbel ma dan kumment? Għanelek dik hija opinjoni tan-nies tagħli li ma tagħmilx differenza. Jekk jgħidu li isma' dak kien aħjar minnek, so differenza tagħmel lili. Sinċerament ma tagħmilx differenza. Jiena li nara n-nies jirrispettawni hija diġà biżżejjed, tifhem? Għandik eżempju, ftit ilu kont iltqajt ma' xi ħadd ġewwa l-Lidl. Kont ħalluqa u dar raġel għalli minn dejjem kont nammirak għalli jiena supporter tal-belt għalli ma ġieli għajjartek għalli ma nammirak għajjartni ġifieri ibbujani whatever. U dar raġel miskin kien għaddej bl-affarijiet u għawlu. U niftakar mort nixborhomlu. Għalli kont nirrispettak. Immissa nirrispettak iktar fuq li għamilt. Ġifieri jiena aħjar jikellmu kemm hu right milli li jiena l-aqwa player ma tagħmel differenza ta' xejn. Mela, fl-aħħar mill-aħħar għandek xi messaġġ għall-segwaċi tal-paġna tagħna? Is-segwaċi tagħkom li huma supporters li ma ġa tal-clubs Eżatt. li jibqgħu jgħinu lill-clubs tagħhom anke fi żminijiet diffiċli. Supporter vera mhux li jmur jifra meta l-club ikun għaddej minn perjodu tajjeb. Imma meta jkun għaddej il-player speċjalment għandu bżonn is-supporters meta jkun għaddej minn perjodu ħażin. Għax hekk is-supporters jitilqu lill-club meta jkun għaddej ħażin, nista' ngħidlek toqsilhom il-konfidenza u iktar diffiċli biex jibdew jirbħu. Importanti li ma jabbandonaw qatt lill-club tagħhom. Mela Karmel, grazzi ta' dina l-intervista mill-aktar interessanti, ħadna ħafna pjaċir li lejla naqat magħna u smajna wkoll l-esperjenza tiegħek li ċertament għalina wkoll dilettanti tal-futbol Malti hija xi ħaġa li tagħmilna kburin biha.
Grazzi wkoll il-Joseph li assistini għal din l-intervista u grazzi wkoll Tajjeb illi nagħlqu hekk Antonello li jiena u Karmer naqblu f'kollox għax huwa Milanistu ukoll bħali, Milanistu Importanti li wkoll. ngħidu ħaġa waħda ma naqblux. Fil-festa, ma kulħabx defjat Karm. Li jun Giuseppino dak Paulin. Inti Giuseppin jien Paulin. Imma l-biċċa li hu jismu Joseph. Ejju, hemmx tagħmel Karm, dak huwa ħaġa ma nistax nagħmel xejn. Mela tara bela bis-saħħa tek ukoll skoprejna żewġ affarijiet fuq Karmel Busuttil li naħseb ftit nies kienu jafu li huwa partitarju ta' Milan u li wkoll ħanejdu jissimpatizza mal-banda ta' San Giuseppe ta' Rabat imma Le, ma nissimpatizza xejn, jiena fratel ta' San Giuseppe. Ekku. terġgħu tajt. Gburi. Fratel ta' San Giuseppe ta' Rabat volli żewġ kużitajiet Giuseppin. illi naħseb ftit nies kienu żgur jafu fuq ukoll grazzi tal-li wkoll samt magħna da' żewġ affarijiet. Mela, grazzi kbira wkoll tmur il-sponsors tagħna, il-Katalan hija Bet Paper Avenue, The Barber Room u uża sfużu nħeġġukom biex tużaw is-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-kamra sportiva tikber u tkompli tagħmel diversi kontenuti. Infakrukom li wkoll dal-programm ser ikun fuq YouTube, fuq iċ-channel tagħna ta' YouTube minn hawn u qisu nofsija oħra, daqstant inħeġġukom biex inħeġġukom ukoll biex tafsu subscribe ħalli ma titilfu xejn mill-kontenut li ser ikollna. Qabel ma nagħlqu dil-ġimgħa ħanibdew programm ġdid fuq il-Kamra Sportiva. Il-programm li ħajkun qed imexxi proprju Joseph kollezzjonisti fejn ser nibdew niltaqgħu ma' diversi kollezzjonisti se jkun programm qasir ħafna, imma nemmen li se jkun programm interessanti għal l-ewwel programm. Joseph intervista dilettant ta' Valentino Rossi, imma fuq hekk se nħallukom għal nhar l-erba' fis-seba'. Ovvjament matul il-ġimgħa wkoll minħabba li għandna round tal-Premier League. Għada Joseph ħajtina preview tal-lobiet illi għandna f'nofs il-ġimgħa u ma ninsewx ukoll illi jien ser nkun qiegħed preżenti għada s-Centenary għall-lob Marsa Xlok Slima Wanderers u Birka Karatarx Rainbows u l-erba għall-logħba Valletta Florjana fejn hemmhekk se ntikom ukoll fit-tmiem il-logħob round-up ħafif ta' dak kollu li nkunu rajna fid-diversi grounds matul dan il-nofs il-ġimgħa daqstant komplu segwu l-Kamra Sportiva li xanna diversi kontenuti ħerġin ukoll fuq il-futbol lokali apparti il-programm id-bassir miegħi u ma' Roberto De Brincat nhar il-ħamis ukoll Roberto f'xi ħin it-tlieta filgħaxija għandu jagħmel ukoll intervent qasir fejn fiħsejja round-up fuq il-logħbiet kollha tal-futbol internazzjonali illi kellna fit-tmiem il-ġimgħa. Roberto li jingħaqad magħna l-ġimgħa d-dieħla l-programm ieħor botta u risposta fejn din id-darba nerġgħu niġu żminijiet tal-lum nagħtu ħarsa lejn il-kampjonat Premier kif ukoll lejn l-lobiet mill-Premier League Ingliż kif għandna diversi lobiet interessanti fit-ġimgħa. Mill-bqija, grazzi minn ġdid il-Karmel, grazzi lil Joseph, grazzi lkom li segwejtuna. Antonello Bela ma tfadallu xejn iktar xi żid ħlif jawguralkom il-lejl it-tajjeb u niltaqgħu għal programmi u l-kontenuti li jmiss fuq il-Facebook page tagħna il-Kamra Sportiva. Ħudu ħsieb.